Komplet tinstema l-kumpelazzjoni fil-konfront tal-Aħwa de Giorgio s-sieħba ta' wieħed minnhom b'rabta ma' akkużi ta' ħasil ta' flus f'kawża separata. L-Aħwa de Giorgio ikunu akkużati flimkien ma' Vince Muscat bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Fis-seduta ġiet ippreżentata l-istorja tal-impjieg ta' George u Alfred de Giorgio u tas-sieħba ta' George, ir-Rumena Adelina Pop. Fil-qorti ħareġ li George de Giorgio kien jirreġistra għax-xogħol sal-2008 u kienu wkoll jieħdu l-benefiċċji soċjali minkejja li kienu jgħixu ħajja ta' lussu. Alfred u George de Giorgio bdew jieħdu l-għajnuna soċjali mill-2002 u George de Giorgio kien jirċievi wkoll Children's Allowance għal 3 tfal mill-2008 sa Diċembru tal-2017 għax kien irreġistrat bħala single parent. Alfred de Giorgio kien impjegat fix-xatt il-Marsa bejn l-1984 u l-1986 qabel ma daħal jaħdem ma' kumpanija oħra. Min-naħa l-oħra Adelina Pop ilha mill-2012 reġistrata bħala self-employed u qatt ma ħadet benefiċċji. S'issa tidher li għadha taħdem għax qatt m'għamliet il-formola ta' waqfien mill-impjieg. Alfred de Giorgio waqaf jieħu l-benefiċċji soċjali f'Settembru li għadda. Fil-qorti rappreżentant tal-Kummissarju tat-Taxxi qal li Alfred de Giorgio kien ħallas it-taxxa għal 6 snin filwaqt li George de Giorgio u Adelina Pop mhumiex reġistrati mid-Dipartiment tat-Taxxa. Il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Joe Mifsud laqet it-talba tal-avukat ta' Adelina Pop biex din tibda toħroġ mid-dar fil-5 ta' filgħodu flok fis-7:30 ta' filgħodu biex tkun tista' twassal lil binta għal lezzjonijiet tal-awm. L-Aħwa de Giorgio nżammu arrestati bil-kumpilazzjoni skedata li tkompli tinstema fis-7 ta' Settembru li ġej.